Il-lejla tajba, grazzi Prim Ministru tal-li illum inaqgħod magħna sabiex nistaqsuk xi mistoqsijiet u nitkellmu daqsxejn miegħek, grazzi. L-ewwel net kif tinsab, Prim Ministru? Sabu tajjeb. Dil-ġimgħa kienet aħbar sabiħa ħafna, kienet ġimgħa sabiħa żgħażagħ ukoll fil-fatt sar magħruf illi pajjiżna se jkun qed jospita għall-ewwel darba l-Kungress tal-Żgħażagħ Soċjalisti Ewropej. Kellna t-tieni aħbar sabiħa mbagħad fejn Jorvin Buġeja ġie elett bħala Viċi President tal-Żgħażagħ Soċjalisti Ewropej. U nemmen li dan kollu huwa frott il-ħafna ħidma tajba li qed issir ukoll kemm bejn il-Partit Laburista u mal-familja tas-Soċjalisti Ewropej. Nemmen li utli ħafna hemmhekk qed ikunu anke l-laqgħat li qed ikollna qabel il-Kunsill Ewropew fejn tara illi hemm kordjalità bejn iż-żewġ naħat u fejn pajjiżna fejn il-Partit Laburista qiegħed jiġi meqjus bħala kontributur importanti anke għaliex il-Partit Laburista huwa wieħed mill-ftit partiti soċjalisti li qiegħed fil-gvern flimkien mal-Portugal, flimkien ma' Spanja, flimkien ma' pajjiżi oħrajn, huma ftit il-mexxejja tal-partiti soċjalisti li huma Prim Ministri wkoll. Għal daqsnat nemmen dik kienet aħbar sabiħ qed inħares ħafna l-qudiem sabiex inkomplu nuru li dan huwa verament il-moviment li hemm fiż-żgħażagħ. Kif qed tara Prim Ministru ma ninsabx waħdi, mija għandi tliet żgħażagħ tampari, Kira, Emma u Jordan, li ppreparajna setta mistoqsijiet ilna ħafna naħdmu fuqhom u ninsab ċert li kollha looking forward biex nistaqsuhomlok. Nispera mhumiex diffiċli ħafna. X'taħseb nibdew bl-ewwel mistoqsija, Kira? Nsellilek, Prim Ministru. Sellimlek Kira. Naf kemm il-darba smajt biha din il-kelma, imma se jkoll insemmilek jien il-vaċċin. Jien għandi 15-il sena u ħerqana li ħanuħodha. Però żgħażagħ li qegħdin jgħidu li jgħaddu mingħajrha, inti x'taħseb dwarha? Ma naqbilx ma' dik il-pożizzjoni għaliex minn dak li rajna f'dawn l-aħħar ġimgħat u xhur huwa ċar daqs il-kristall li l-vaċċin huwa s-soluzzjoni għall-pandemija u huwa l-ikbar game changer. Ir-restrizzjonijiet għenu sabiex niddefendu, attakkajna bil-vaċċin. U malli bdejna namministraw il-vaċċin u malli loti tal-vaċċin beda jiżdied. Bdejna bil-frontliners, un bdejna bil-kategoriji partikolari mill-età mill-akbar etajiet niżli l-isfel. X'bdejna naraw? In-numru ta' infezzjonijiet li beda jaqa', in-numru ta' admissions fl-isptar li beda nieżel, iktar importanti il-pazjenti li kienu rikoverati b'mod akut fl-ITU jew fl-ICU li beda nieżel, fl-Infectious Diseases Unit in-numru ta' pazjenti bdew niżlin, allura huwa evidenti li l-vaċċin jaħdem. U aktar ma bdejna naraw il-vaċċin jibqa' jingħata, iktar tnaqset ir-rata ta' mortalità. Illum kellna aħbar sabiħ oħra. Ma kellniex każijiet ta' infezzjoni, tieni darba din il-ġimgħa. Dawn huma affarijiet kollha li huma pożittivi u għalhekk kruċjali li ż-żgħażagħ nifhem min jgħidlek, ara ma taħsibx li ma nifhimx. Forsi żagħżugħ jista' jgħid jiena ninstab f'stat ta' saħħa tajjeb u allura anke jekk niġi infettat jaf ma jkollix riperkussjonijiet. Ma naqbilx li dan huwa l-każ iżda għaliex l-ewwel nett mhux biss taħseb fik innifsek iżda tittaħseb f'ħadd ieħor ukoll. Immiktar minn hekk, apparti li l-vaċċin jagħtik is-soluzzjoni tal-pandemija min naħa medika, se jkun qed jiffaċilita ħafna affarijiet oħrajn. Jekk biex insemmu eżempju traveling. Jekk inti ħatażel li ssifer u m'intix imlaqma, se jkollok diffikultà meta inti se tiġi biex tidħol lura f'pajjiżna, irid ikollok in-negative PCR test. Sabiex ikollok it-test, tagħmel it-test meta inti msifra barra mill-pajjiż, tieħu ħsieb il-loġistika ta' fejn se tmur biex tagħmel it-test, għandek l-ispiża wkoll illi marbuta magħha. Jiġifieri dan kollu tinsemmi mbagħad il-kwistjoni tat-tendenza f'attivitajiet kif nafu f'pajjiżna se jkollna attivitajiet kulturali, attivitajiet oħrajn illi qegħdin naraw li nagħmluhom bl-użu taċ-ċertifikat tal-vaċċin. Mela hemmhekk ukoll li lim il-parti medika jaqbel li inti tieħu il-vaċċin. Però nemmen ukoll li l-istrateġija tagħna mxiet b'mod tajjeb, l-uptake jiġifieri t-teħid in-numru ta' persuni li konkorrew għal vaċċin kien wieħed b'saħħtu ħafna, imma nibqa' nagħmel dan l-appell liż-żgħażagħ u lil kull persuna oħra li s'issa ma ħadetx il-vaċċin jew imissa tieħu t-tieni doża tal-vaċċin għal dawk id-ditti li tieħu t-tieni doża biex tagħmel hekk huwa kruċjali biex pajjiżna ikompli mixi lura lejn it-triq ta' normalità. Jiena l-vaċċin ħadtu Prim Ministru. Kontent ħafna, inqisu kważi lussu li ħadna l-vaċċin, sħabi ħaduh, ħafna żgħażagħ naf li ħaduh, u għalhekk ma nistax ma naqbilx magħkom u nħeġġeġ iżjed żgħażagħ minn għadu ma ħadux, minn għadu qed jaħsibha tibżawx.
ejja ħudu il-vaccine u ejja noħorġu minn din is-sitwazzjoni kemm jista' jkun. Kruċjali, jiena ħadd l-ewwel doża, t-tieni doża fit-12 ta' Lulju nafablament id-data x'verament qed inħares il-qudiem biex imbagħad numru ta' jiem wara wkoll ikolli ċ-ċertifikat tal-vaċċin, ma dak kull mod li rridu nħarsu lejn l-affarijiet, dak li għadek kif għadt inti eżatt. Personalment, jiena ħadd il-vaċċin ukoll u naħseb li jtejn il-ħafna nies iħossuhom aktar sejf anke meta jiltaqgħu ma' familjari u ma' ħbieb li mhumiex ħajxerdu l-virus u li nistgħu verament nimxu l-qudiem din is-sena. Ekku, u nara forsi kif għad preċiżament inti. Jiena mmur inżur lin-nanna tiegħi u l-fatt li naf li jimlaqma biż-żewġ dożi, ġifieri fully vaccinated, u jiena għandi doża, ħadd doża waħda, inħossni iktar komdu mmur inżura milli kieku ħadet iż-żewġ dożi u jien għaddi ma ħadx l-ewwel doża. U kieku ħadd iż-żewġ dożi terġgħu tgħid inħossni iktar komdu għaliex naf li bil-fatt li jien imlaq fully vaccinated qiegħed nipproteġi lilha wkoll. Però kif tkellimna aktar kmieni, across the board jaqbel li jittieħed il-vaċċin u mbagħad iridu nħarsu wkoll lejn se jiġri ġimgħat jew xhur oħra fejn ħarsu jekk għandek tieħu l-booster dose jiġifieri t-tielet doża tal-vaċċin, taf tkun realtà li rridu ngħixu biha l-pandemija għal xhur oħrajn jew għal snin oħrajn. Imma sakemm għandna l-vaċċin u sakemm għandna pajjiżna kien aqli biżżejjed illi jġib biżżejjed dożi tal-vaċċin u m'għandniex diffikultà kif għandhom pajjiżi oħrajn illi m'għandhomx vaċċin. Jiġifieri aħna nitħattu dwar stati membri Ewropej u l-istrateġija ta' vaċċinazzjoni, anzi l-istrateġija tal-xiri tal-vaċċin biex imbagħad stajna infasslu l-istrateġija tal-vaċċinazzjoni ħdimnija fuq livell ta' Kummissjoni Ewropea. Ma mbagħad ir-realtà hija li għandek pajjiżi oħrajn anke fl-Ewropa ma li mhumiex European Union Member States. Imma għandek imbagħad third countries illi għandek ħafna pajjiżi madwar id-dinja li għadhom għandhom aċċess għal vaċċin jew għandhom aċċess għal vaċċin f'dożi li huma ftit wisq ikkumparat mal-popolazzjoni tagħhom, jiġifieri dawk huma realtajiet li d-dinja titgħix bihom. Imma mbagħad naturalment wieħed irid jadatt accordingly. F'pajjiżna kellna il-privileġġ li ħdimna bil-għaqal u għalhekk illum għandna din ir-rata tant tajba ta' persuni mlaqma l-ewwel fl-Unjoni Ewropea dik ngħidha bi kburija b'sens ta' sodisfazzjon għaliex hija kważi l-istrateġija ta' kif imxejna fil-pandemija turi il-mod ta' kif dan il-gvern jaħdem f'kull qasam illi il-poplu taħ il-mandat biex jaħdem fih. Naddu għattini mistoqsija, Jordan? Prim Ministru, insellimlek. Sellimlek, Jordan. Jien għandi 16 sena u nixtieq insaqsik ftit dwar is-saħħa mentali. Iva. Is-saħħa mentali tolqot il-kulħadd. Nies li għandhom età żgħira, mezz-età u età kbira. Il-gvern x'qiegħed jagħmel biex ikompli jagħti servizzi rigward is-saħħa mentali? Kif għat-tajjeb, kwistjonijiet ta' saħħa mentali jien nemmen li f'mument jew ieħor fil-ħajja jolqtu jew lil kulħadd jew kważi lil kulħadd jew lill-maġġoranza tal-poplu. L-ewwel nett m'għandux ikun hemm stigma ma' kull min jgħaddi minn problemi ta' saħħa mentali. Imma li minn hekk imbagħad in-nies qegħdin isaqsu l-istrateġija nazzjonali dwar is-saħħa mentali tal-gvern xi tfisser? Tfisser dil-ġimgħa tajna eżempju wieħed fejn 28 pazjenti li jbatu minn kundizzjonijiet partikolari relatati mas saħħa mentali inħarġu mill-isptar Monte Carmeli u se jmorru f'Kasal, anzi marru f'Kasal Nuovo, f'Raħal ġdid. Mela l-ewwel prinċipju huwa li dawk il-persuni li jbatu minn saħħa mentali iżda li m'hemmx il-ħtieġa għala jinżammu rikoverati fl-Isptar Monte Carmeli m'għandhomx jinżammu hemmhekk. It-tieni prinċipju ġenerali li fuqu janfassla l-istrateġija huwa li nsaħħu is-servizzi li jingħataw fil-komunità li huma relatati mas-saħħa mentali. Hemm ukoll sabiex kemm jista' jkun il-kura tingħata fil-komunità. Tielet prinċipju huwa li iżjed mediċini jiżdiedu fuq il-formularju tal-gvern, ġifieri dawk il-mediċini li jintużaw għas-saħħa mentali iktar jibqgħu jiżdiedu fil-formularju tal-gvern. Imma mbagħad il-parti l-kbira ta' din l-istrateġija hija il-bini tal-isptar dwar il-kura tal-saħħa mentali li se jkun qed jinbena fis-Swatar, jiġifieri viċin l-isptar Mater Dei, dik se tkun proġett kbir ħafna u li jikkonferma kemm dan il-gvern huwa verament kommess li jkompli tejjeb dan is-settur. U x'se nagħmlu fil-frattemp għaliex dan l-isptar mhux se jinbena mill-lum għal-għada, qed naraw medda ta' 4-5 snin sabiex ikun lest. X'qed nagħmlu fil-frattemp? Fil-frattemp qegħdin nagħmlu refurbishment tal-isptar Monte Carmeli sabiex dawk il-pazjenti li qegħdin hemmhekk ikollhom qegħdin jgħixu f'surroundings li huma ta' kwalità tajba. Fl-istess waqt iżda ftit tal-jemilu l-Kabinett tal-Ministri approva wkoll li numru ta' pazjenti li jinsabu f'Monte Carmeli se jkunu jistgħu jinħarġu minn hemmhekk u imorru jirriżjedu f'faċilità temporanja
Mela hemmhekk dak huwa l-interim plan sakemm jitlesta l-isptar ġdid tal-kura mentali. Nafu wkoll li f'dawn l-aħħar xhur, f'dawn l-aħħar anzi kważi ħansemmi snin, kien hemm 250 pazjent li mill-isptar Monte Carmeli inħarġu minn hemmhekk u intbagħtu jirriżjedu f'faċilitajiet oħrajn, ma dak huwa l-mod kif mod holistiku qegħdin inħarsu lejn dan is-settur illi tant jolqot nies f'pajjiżna minn kull faxxa tas-soċjetà. Tolqot professjonisti, tolqot politiċi, tolqot ġudikanti, tolqot kull minn ġej mill-forzi tal-ordni, tolqot frontliners fis-saħħa medika, u hija realtà illi xrajna daw kienu xhur daw li għaddew fil-pandemija fejn minħabba raġuni jew oħra kelli opportunità nżur il-Richmond Foundation biex nagħti eżempju minn diversi. U jgħidulek in-numru ta' telefonati ta' emerġenza relatati ma' saħħa medika żdiedu irdupjaw tul il-pandemija. U dawn huma realtajiet li il-pressjonijiet li ħolqot il-pandemija. Il-pressjonijiet li ħolqu il-sitwazzjonijiet ta' min inqabad jew fi kwarantina, jew għaliex ingħalaq in-negozju tiegħu bil-miżuri restrittivi, jew għax ma setax jattendi fuq il-post tax-xogħol, diversi pressjonijiet li l-pandemija ġabet u li qatt ma stennihom li ħolqu din ir-realtà ġdida. U hemmhekk allura li aħna bħala gvern għandna din l-istrateġija holistika u li l-enfasi fuq assawa huwa minew lid-dinja li fix-xhur li għaddew żdiedet id-domanda għal dawn is-servizzi u aħna b'mod korrispondenti bħala gvern weġibna billi nkomplu nżidu is-servizzi u li nkomplu mbagħad bħala l-viżjoni tagħna li dan is-settur ngħidu li verament huwa kruċjali u rridu nibqgħu ninvestu fih. Imma ngħaddu għall-mistoqsija tiegħek issa? Mela, din l-aħħar sena il-pandemija effettwat diversi setturi, fosthom l-ekonomija, investiment u ambjent. Imma jien bħala studenta nistaqsik l-edukazzjoni. Inti tinkwieta li l-istudenti naqsu jew tilfu mill-iżvilupp edukattiv tagħhom? Wieħed mill-ikbar uġijat ta' ras li nistqar li kelli waqt il-pandemija. Forsi l-iktar deċiżjoni diffiċli li ħadna f'Marzu tal-2020 meta fit-12 ta' Marzu ta' 2020 l-għażla x'kienet? Nagħlqu jew ma nagħlqux l-iskejjel. Parir mediku kien li nagħlqu l-iskejjel. Hekk għamilna għaliex fimna li l-prijorità kienet is-saħħa, imma kemm diffiċli meta jkollok tagħżel bejn is-saħħa u l-edukazzjoni tat-tfal tagħna. Dik kienet ktejt li naturalment kelli l-obbligu li noħodha d-deċiżjoni, l-iktar deċiżjoni diffiċli li ħassejt għaliex fimt illi biex nipproteġu s-saħħa tat-tfal tagħna u tal-popolazzjoni b'mod ġenerali, kont qiegħed nippreġudika il-progress edukattiv tat-tfal tagħna. Imma kienet deċiżjoni li kellha tittieħed. U nafu mbagħad ma' xhur kif għaddew mill-ewwel bħala gvern kellna pjan lessa biex naqilbu għat-tagħlim online u nemmen li kien sostitut alternattiv, jekk kienx sostitut ekwivalenti għat-tagħlim fiżiku fil-klassi nemmen li le. U nemmen li anke minn kif nosserva t-tifla tiegħi kif talmet fuq meta kienet isir l-online teaching jew l-online learning. Irrid insellem il-għallima tagħna x'għamlu dak kollu li setgħu u meta kienu qed jitħattu miegħi dejjem qalu li aħna biex inkunu nistgħu mmorru online jirrikjedi iktar sigħat ta' preparazzjoni, iktar sigħat ta' impenn, dik hija verità. U għalhekk rikonoxxenti ħafna lejn l-għallima tagħna tas-servizz impeccabbli li taw lill-istudenti, imma ir-realtà jien nemmen anke l-esperjenza li inti qiegħed fi klassi ma' sħabek u dik l-esperjenza ta' mhux biss it-tagħlim akademiku, imma l-esperjenza li qiegħed fi klassi u l-interaction soċjali ma' sħabek dik hija irreplaceable. U kien għalhekk li investejna €250,000 ieħor f'dawn l-aħħar ġimgħat sabiex nidejna programm ta' catch-up learning fis-sajf waqt il-vaganzi. Kien hemm diversi ħsibijiet, kien hemm il-ħsieb oriġinali jekk għandniex nestendu s-sena skolastika, imma mbagħad rajna li l-iktar mod bilanċjat ta' kif wieħed jagħmel l-affarijiet kien illi nimxu l-qudiem b'dan il-programm ġdid illi għandu konkurrenza b'saħħitha minn dak li ġejt infurmat hemmijiet ta' studenti li konkorrew għalih u nemmen li huwa importanti immens illi jkollna dan il-programm sabiex dak il-ġimgħat ta' tagħlim jew xhur ta' tagħlim illi jintilfu nkunu nistgħu nagħmlu tajjeb għalihom u ħadd ma jaqa' lura. L-importanti huwa li fl-iżvilupp edukattiv ħadd ma jaqa' lura x'meta inti taqa' lura fl-iżvilupp akademiku u mbagħad ikollok hemmhekk verament fejn jinkwetaw numru ta' problemi oħrajn li jġib miegħu. L-aħħar mistoqsija tagħna għalik għandha tkun aktar faċli iżda relatata ma' dan is-suġġett.
Inti bħala ġenitur tara li Georgia rnexxiela tadatta għal din ir-realtà l-ġdida? Adattat, però ir-realtajiet huma illi ħanitkellem waqt li konna kwarantina għaliex kif jafu ħafna nies kemm Lidja, kemm Georgia u kemm jiena konna fi kwarantina, Lidja kienet pożittiva l-COVID u Georgia u jien konna fi kwarantina. U f'dak il-perjodu, u fil-perjodu li uħor meta l-iskejjel kienu magħluqin, hemmhekk kien Georgia talmet permezz ta' online teaching. L-esperjenza kif għadni kif konti qed nitkellem, tajba, għaliex kieku ma sarx hekk kienet taqa' ħafna iktar lura u kienu jaqgħu ħafna iktar lura studenti bħala akbar minna u żgħar minna illi kieku aħna ma kellniex dan is-sostitut importanti, kieku allura letteralment nistgħu ngħidu li intilfet sena u iżjed ta' edukazzjoni. Però ir-realtà jekk tara l-konċentrament ta' tfal tagħna meta inti mixjiet fiżikament preżenti fil-klassi, kull ġenitur jaf li hija aktar challenging. L-ewwel qed għandek ġenituri illi ma jistgħux ma jmorrux fuq il-post tax-xogħol tagħhom. Dik hija realtà. U hemmhekk jimbtu problemi differenti. U għalhekk li l-importanti li l-iskejjel tagħna meta ġejna biex niftħuhom lura ħadna deċiżjoni kruċjali li niftħu, ħadna deċiżjoni kalkulata, kien hemm sogru mela ma kienx hemm, imma għalhekk ħdimna li rajna li l-għalliema ikunu mlaqmin. U meta konna din nitħattu mal-unions tal-għalliema kienet priorità li semmewna u irrispondejna b'mod pożittiv mill-ewwel fis-sens li tajna priorità fil-vaccination plan lill-għalliema. Għaliex konvint li bħat tagħlim fiżiku fil-klassi ma hemm ebda alternattiva oħra. U kienu ċirkostanzi li permettew li t-tagħlim jibqa' għaddej b'restrizzjonijiet, ma nemmen li ħloqna esperjenza pożittiva wkoll. Nemmen ukoll iżda ejja nħarsu lil minn hekk issa. Tgħidli x'se taqqat magħha il-kunċett ta' digitalization. Xrajna, jien nemmen li għalkemm pajjiżna kien miexi fid-direzzjoni tajba, anka fid-dinja b'mod ġenerali, konna semmorru għal digitalization iktar b'saħħitha numru ta' snin oħra. Il-pandemija għaġlet dan il-proċess u llum li rnexxilna naġġustaw għalih għax konna kostretti nagħmlu hekk, konna mġiela nagħmlu hekk bil-pandemija. Nemmen li m'għandniex immorru lura, għal daqstant forum ta' online teaching fil-waqt li m'għandhom qatt jieħdu post il-tagħlim fiżiku fil-klassi, nemmen li posthom jibqa' hemmhekk. Nieħu eżempju, inti tkun ma tiflaħx, tagħmel ġimgħa ma tiflaħx. Għaliex m'għandekx ikollok il-fakultà, l-faċilità li tista' xorta waħda segwi il-lezzjonijiet waqt li qiegħda d-dar. Dik qed nagħti eżempju wieħed jaf ikun hemm affarijiet oħrajn fejn l-online teaching u digitalization b'mod ġenerali jekk hux fix-xiri tar-retail, jekk hux b'mod ġenerali. Din hija realtà ġdida li għandna f'pajjiżna f'madwar id-dinja. Jew se nitalmu mill-pandemija, jew l-esperjenzi pożittivi li ħarġu mill-pandemija se nanquhom u nkomplu nibnu fuqhom. Jew ngħidu ejja nwarbu dak it-tajjeb kollu li ħadna f'dawn l-aħħar xhur u immorru lura li konna qabel Marzu tal-2020. Nemmen li hemmhekk ikun żball. Iżda mit-tajjeb kollu li ħadna għandna nkomplu nibnu fuqu u għaliex li għalhekk tagħmel inti sfida titidda wara dejjem f'opportunità. Jiena naqbel u nirrelata perfettament ma li jettu, jiena ma insertajna morru l-istess skola. U iwa kellna esperjenza ta' online teaching, l-għalliema nixtieq inselli għalihom minn hawnhekk illi kollha għamlu l-għalmu tagħhom biex nibqgħu nitalmu li huwa essenzjali. Imissa naħseb anke żgħażagħ b'mod ġenerali kulħadd jixtieq imur lura fl-iskejjel f'Settembru kollha kemm aħna u looking forward. Nixtieq insaqsik l-aħħar mistoqsija, Prim Ministru. Fl-aħħar mill-aħħar illum ġejna għal ġbir ta' fondi. X'inhu l-appell tiegħek illum fil-ġbir ta' fondi għall-Partit Laburista? F'daw l-aħħar xhur, anzi f'daw l-aħħar snin, il-Partit Laburista wera mill-Gvern kemm il-prinċipju bażiku tiegħu huwa li jinvesti fin-nies. Dak naqdu mbagħad m'aktar prinċipji li fuqhom aħna msawrin bħala moviment. Fosthom ewlieni jibqa' dak tal-ġustizzja soċjali. U għalhekk sabiex nibqgħu nkunu nistgħu ninvestu fin-nies, anke l-Partit Laburista għandu bżonn ir-riżorsi. Għaliex ir-realtà turik li biex tħaddem din l-istruttura, struttura ħajja ta' nies fl-aħħar mill-aħħar, hemm bżonn il-fondi. U ma kienx xewqa tagħna u illimitajna kemm stajna waqt il-pandemija l-eżerċizzju ta' ġbir ta' fondi, ma bil-fors hemm bżonn ir-riżorsi biex inkunu nistgħu nibqgħu naħdmu u nistgħu nibqgħu nagħmlu l-ġid bħala partit. Fl-aħħar mill-aħħar imbagħad il-Partit Laburista jibqa' dik l-għodda l-għonet trid jibqa' ċekk fuq il-Gvern. Jiġifieri il-partit huwa distint mill-Gvern, fej jara li l-Gvern jista' jagħmel aħjar jew jista' jagħmel differenti, irid ikun hu li jiġbed l-attenzjoni tiegħu, imma bekk irridu nżommu l-partit attrezzat b'mod tajjeb.
Fl-aħħar mill-aħħar l-appell tiegħi lin-nies huwa biex ikunu ġenerużi għaliex investiment fil-Partit Laburista huwa investiment fin-nies. U dan urejni f'dawn l-aħħar xhur fejn ma ħallejna ebda ħadd waħdu tul xhur verament diffiċli, ebda business waħdu, ebda persuna waħda tajna l-weight supplement, ħriġna round wara ieħor ta' vouchers, enna lil businesses fil-kontijiet tal-elettriku tagħhom kif jaf kulħadd. Konna hemmhekk fl-iktar mument diffiċli fejn rajna madwar id-dinja ħafna pajjiżi minħabba s-sitwazzjoni finanzjarja tagħhom kellhom iħallu n-nies waħedhom. U meta tħalli n-nies waħdek f'mument tan diffiċli, hemmhekk fejn jkollok il-problemi. Aħna dejjem konna wara n-nies, qatt ma ħallejna l-ħadd waħdu, qatt ma ġie xi ħadd. Iħabbat il-bib tal-Partit Laburista, jew ħabbat il-bib tal-Gvern. U sab bib magħluq u b'dik il-mentalità li rridu nibqgħu li kull min jiġi jħabbat għax għandu bżonn, jista' jkun bżonn ċkejken, bżonn kbir, bżonn ikun xi jkun. Kulħadd ikollu bżonn xi ħaġa jew oħra li bħala Gvern u bħala partit inkunu qegħdin hemmhekk nagħtu widen lil kulħadd, il-bib jibqa' wieħed miftuħ nibqgħu ngħinu lil kulħadd fl-aħħar mill-aħħar l-ikbar sodisfazzjoni li tagħtik il-politika huwa li tagħtik l-ipra modda li jista' jkollok biex tkun tista' tgħin lin-nies. Aħna lesti mill-mistoqsijiet tagħna Prim Ministru naħseb kollha naqblu li ħadna ħafna gost, konnilna nistennew għadi. U looking forward biex nerġgħu nagħmlu aħna dejjem bidejat u dejjem bi proposti ġodda. Grazzi ħafna Prim Ministru. Grazzi lilkom. Grazzi. Il-Gvern qed isir